L-Awtorità Ewropea għall-Mediċini mistenni tiltaqa' fil-21 ta' Diċembru li ġej biex tapprova l-vaċċin kontra l-coronavirus. Dan ifisser ftit aktar minn ġimgħa qabel pjanat, kif il-ġurnata ta' din il-laqgħa importanti imxiet wara pressjoni mill-istati membri għaliex l-esperti tal-Awtorità kellhom jiltaqgħu fid-29 ta' Diċembru. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li kull ġurnata tot u għaddejja ħidma sfiqa biex jiġu awtorizzati vaċċini siguri u effettivi. Anki l-Prim Ministru Malti Roberta Bela laqa dan l-iżvilupp mill-Awtorità Ewropea għall-Mediċini. Fil-Parlament Malti tlieta fil-għaxija d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne spjega li dan l-iżvilupp ifisser li l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea se jkollhom vaċċin qabel il-milied u l-ewwel persuni inkluż f'Malta se jibdew jitlaqmu lejn l-aħħar tas-sena u l-bidu tas-sena d-dieħla dejjem jekk il-Kummissjoni tapprova l-vaċċin it-Tnejn li ġej. Da jfisser li mbagħad l-għada u l-pitada il-Kummissjoni tkun tista' tapprova dik l-approvvizzazzjoni, tkun tista' tendorsja dik l-approval biex bekk jekk kollox jimxi kif issa huwa ppjanat b'dan il-programm aċċelerat, aħna ġewwa pajjiżna flimkien ma' pajjiżi oħrajn Ewropej nibdu nirċievu l-ewwel konsinji tal-vaċċin tal-coronavirus din is-sena stess, dan ix-xahar stess. Chris Fearne kompla jispjega kif pajjiżna diġà għandu assigurazzjoni li jkollu biżżejjed dożi biex jitlaqqa mill-poplu kollu u l-awtoritajiet tas-saħħa ħasbu f'imħażen għall-vaċċin f'temperaturi apposta. Dwar il-vaċċin tal-Pfizer, milli jidher allura li huwa l-ewwel li se jkun approvat għall-użu fl-Ewropa, u Malta għandha 500,000 doża ordnati minn għandhom, għandna mbagħad 100,000 doża minn il-Moderna u 1,000,000 doża minn l-AstraZeneca, illi dawn huma kollha ordnati. Il-Ministru għas-Saħħa qal li l-approvazzjoni u l-wasla tal-vaċċin f'pajjiżna ma jfissrux li l-pandemija spiċċat u appella għall-attenzjoni u d-dixxilpina. Malta hija fid-dinja u l-pandemija qiegħda fid-dinja kollha. Jiġifieri waqt li aħna ħadna dal-miżuri kollha biex ikollna l-vaċċin ġewwa pajjiżna u ħankunu wieħed mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li nkunu laqqamna maġġoranza kbira tal-popolazzjoni tagħna, ħajkun hemm pajjiżi li ħajkunu għadhom bil-kemm għadhom bdew ilaqmu. U allura xorta rridu nibqgħu viġilanti anka minħabba xkun dak li jkun qed jiġi ġewwa pajjiżi oħrajn.